Wara li ġew magħluqa u ngħata l-kumpensa l-erba' skemi li jkopru diversi anomaliji tal-imoddi, il-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal ħabbar żewġ skemi ġodda li jkopru anomaliji differenti. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Michael Falzon spjega kif l-ewwel skema ġdida titratta kawża mresqa minn eks ħaddiema tal-International Air Radio Limited li fis-snin 70 kienu impenjati fit-tħaddim tal-ajruport taħt il-kappa tad-Dipartiment tal-Avjazzjoni Ċivili. Mat-tmiem tal-ftehim tal-Gvern Ingliż u l-eluq tal-bażi Ingliża f'Marzu tal-1979, dawn il-ħaddiema kienu ngħataw ħatrit fis-servizz pubbliku. Il-Ministru spjega li din l-iskema taħseb biex dawn l-individwi jew l-eredi tagħhom jingħataw qotja ta' darba skont is-snin li jagħmlu fis-servizz pubbliku mill-1979 sa tmiem tal-impjieg tagħhom. It-tieni skema li tħabbret tolqot eks impjegati ta' Rediffusion Group of Companies li fis-snin 70 kienu assimilati mal-Korporazzjoni Telemalta u individwi oħrajn li kienu impjegati fid-diviżjoni tax-xandir tal-Korporazzjoni qabel l-ewwel ta' Jannar tal-1978. Sentenza tal-Qorti tal-Appell fl-2023 kienet ordnat lil Public Broadcasting Corporation biex twettaq skema ta' pensjoni simili għal dik imħadma għal ħaddiema fis-servizz pubbliku qabel Jannar tal-1979 għal ta' ħaddiema tal-PBS li qabel kienu impjegati ma' Rediffusion. Wara intervent tal-Gvern din l-iskema twettqet is-sena l-oħra. Grupp ta' ħaddiema oħrajn li wkoll kienu oriġinarjament impjegati ma' Rediffusion iżda li ma' żmien kienu ġew assimilati fil-Korporazzjoni Telemalta għamlu kawża kontra l-kumpanija Go bħala l-kumpanija suċċessura ta' Telemalta biex huma wkoll jingħataw l-istess dritt tal-pensjoni. Din it-talba kienet miċħuda mill-qorti. Fid-dawl ta' dan il-ħaddiema milquta għamlu appell lill-Gvern biex tkun indirizzata l-inġustizzja li ħassew li sofrew. Din it-talba ġiet diskuża mill-Kabinett u ġie deċiż li ssir skema biex tipprovdi qotja lil dawn iż-żewġ tip ta' impjegati. Din l-iskema se tkun mifruxa fuq numru ta' snin u tkun tapplika kemm għal dawk l-individwi li għadhom ħajjin kif ukoll għall-eredi ta' oħrajn li laħqu mietu. L-applikazzjonijiet tal-iskemi ġodda se jintlaqgħu sal-aħħar ta' Lulju l-ħlasijiet dovuti lill persuni eliġibbli skont kull skema se jsiru f'Novembru. U l-grupp ta' skemi kienu erba' dawk li jidhom magħluqin issa magħluqin kompletament għandna skema oħra sena għal is-sena. U issa ukoll qegħdin nindirizzaw żewġ kategoriji oħra ta' ħaddiema illi għalkemm legalment iċ-ċaħda tagħhom, it-talba tagħhom il-rati ġiet miċħuda, il-Gvern xorta qed jagħti kumpens. Nixtieq ngħid biss huwa li sa issa diġà investejna madwar 90 miljun euro biex nindirizzaw anomaliji u inġustizzji tal-passat. Gvern li verament wettaq dak li jwiegħed u jmur oltre fejn jidħlu l-ħaddiema.